Nselmilkom, iltqajna biex nagħtu rendikont dwar is-sitwazzjoni tal-COVID hawn Malta. L-aħbar tajba hija li kellna 7 persuni li kienu ħarġu pożittivi għal COVID imma issa fiequ. Allura it-total ta' nies li fiequ dejjem jiżdied huwa ta' 443. Il-bieraħ ukoll għamilna rekord ta' numru ta' testijiet li għamilna 1321 tests u minn dawn ħarġu 14 il-każ li huwa pożittiv. Allura t-total ta' każijiet li għandna huwa ta' 522. Dawn ħareġ minn total number ta' testijiet li għamilna ta' 45,967. U jekk inħarsu lejn it-total ta' każijiet attivi huwa ta' 73. X'kienu dawn in-nies li kellhom ir-recovery li fiequ? Dawn is-7 kellna persuna waħda bejn età ta' 20 u 29 sena, żewġ persuni ta' età bejn 30 u 39 sena, persuna waħda bejn 40 u 49 sena, żewġ persuni bejn 50 u 59 sena u persuna waħda bejn 60 u 69 sena. X'kienu dawn l-14 il-każ li kellna? Kellna raġel Malti ta' 58 sena li huwa healthcare worker, dan jaħdem St. Vincent de Paul u dan kellu sintomi fit-12 ta' Mejju bis-sola, ejja, kellu wkoll chest discomfort u anke kellu mnieħlu blukkat. U hemmhekk aħna bħalissa għaddejjin bil-contact tracing tal-pazjenti u anke tal-istaff. Kellna pazjent raġel li huwa ta' 23 sena li huwa mis-Sudan u dan kien qiegħed rikoverat fl-isptar Karen Grek għal rehab u hemmhekk bħalma konna nilkom konna wkoll qegħdin nagħmlu random testing. Dan il-pazjent ma kellux l-ebda sintomi li huma relatati mal-COVID u allura dan ġie maqbud permezz tat-testing li propju aħna għamilna. U allura bħalissa qegħdin ukoll nagħmlu testing ukoll fuq dawk il-komplement tal-pazjenti fl-istess sala u anke fuq l-istaff. Kellna raġel ieħor, pazjent ukoll li qiegħed rikoverat f'Karen Grek, l-isptar Karen Grek, li huwa raġel Malti ta' 84 sena li dan ukoll ma kellu l-ebda sintomi imma ġie ttestjat ukoll u ħareġ li huwa pożittiv. Allura bħalissa qegħdin nagħmlu t-testing ukoll hemmhekk. Għandna mara Maltija ta' 37 sena li din fit-13 ta' Mejju kellha uġieħ ta' ras, din kienet kontatt ta' case ieħor li kellna diġà li kien healthcare worker u allura din aħna għamilni test u la darba ħarġet pożittiva, aħna wkoll din qiegħda fuq kwarantina u baqgħet għaddejja bil-kwarantina li kienet diġà fuqha. Allura hemmhekk issa l-każ ikun iktar kontrollat. Kellna raġel Malti ta' 28 sena li fil-10 ta' Mejju kellu sola u ġieħ ta' rasu diarrea. Dan huwa wkoll healthcare worker fil-ward li aħna konna qegħdin ninvestigaw f'Mater Dei u kellu kuntatt ma' każ li hu pożittiv u dan kien diġà qiegħed f'kwarantina u allura hemmhekk l-aħħar li kien ħadem kien fit-8 ta' Mejju. Għandna każ ieħor ta' marra Maltija ta' 49 sena li fit-12 ta' Mejju kellha sola, deni u ġieħ fil-muskoli u ejja. Din hija wkoll healthcare worker u kellha kuntatt ukoll fl-istess sala u kienet qiegħda f'kwarantina mid-9 ta' Mejju.
Għanna raġel Malti ieħor ta' 38 sena li wkoll huwa healthcare worker li jaħdem ukoll fl-istess sala u dan fit-13 ta' Mejju beda bis-sintomi ta' sola u imnieħer iqattar u ħareġ ukoll pożittiv. Għandna wkoll 7 mill-każijiet li baqa' li kienu każijiet li huma sporadiċi, jiġifieri dawn kienu każijiet li aħna ma kellniex kuntatti magħhom allura dawn ġew propju mill-komunità. Għandna raġel Taljan ta' nazzjonalità Taljana ta' 44 sena li dan mar l-emerġenza il-bieraħ b'uġieħ ta' żaq u hemmhekk bħala proċedura aħna biex inkun nistgħu nipproteġu lill-kumplament tal-istaff u anke lill-pazjenti aħna nkun qegħdin nagħmlu it-testing tal-pazjenti li jaslu hemmhekk. U hawnhekk dan il-persuna ħareġ pożittiv, allura aħna għaddejjin bil-contact tracing ukoll. Għandna raġel Malti ta' 54 sena li dan beda bis-sintomi fil-11 ta' Mejju bid-deni, diarrea u ġieħ fiż-żaq, dan approċċjana u għamilnilu t-testijiet u bħalissa għaddejjin bil-contact tracing ta' fejn kien jaħdem u anke l-familja tiegħu. Raġel Malti ta' 33 sena li dan ma kellu l-ebda sintomi imma xtaq li jagħmel it-test u hemmhekk ħareġ li huwa pożittiv u bħalissa għaddejjin ukoll bir-risk assessment ta' fejn jaħdemu u anke tal-familja tiegħu. Mara ta' 27 sena li hija ta' nazzjonalità mill-Maċedonja fid-9 ta' Mejju kellha uġieħ ta' ras, dardir, diarrea u ġeħ fil-muskoli u anke uġieħ ta' ras u din il-persuna minniela t-test ħarġet pożittiva hi l-persuna ma kienx qiegħda taħdem u aqqas kellha nies qegħdin jgħixu magħha imma kellha xi ħbieb li qegħdin bħalissa wkoll f'kwarantina u wkoll nagħmluhom follow-up. Raġel Malti ta' 27 sena li fil-5 ta' Mejju kellu diarrea, dan ġi wkoll għandna biex nagħmlu t-test u propju ħareġ pożittiv. Dan ma kienx qed jaħdem qed jaħdem mid-dar u għamilna il-contact tracing tal-familja tiegħu. Mara Maltija ta' 32 sena li din ukoll marret kienet l-emerġenza biex għal kundizzjoni oħra ma kellha l-ebda sintomi. Bħala parti mill-proċedura għamilni l-test ħarġet pożittiva u allura issa qiegħda f'kwarantina u anke il-familja tagħha. Raġel Malti ta' 31 sena li ma kellu l-ebda sintomi u dan għamilnilu it-test u allura hemmhekk dan ukoll ħareġ pożittiv. Dal-persuna huwa vulnerabbli u allura aħna qegħdin inżommuh mater dejn. Dawk kienu il-każijiet li kellna llum bħalma rajtu kellna 7 każijiet li kienu mhumiex relatati ma' każijiet oħra li huma każijiet li huma ġejjin mill-komunità, bħalma konna qegħdin ngħidu nafu li għandna każijiet li qegħdin fil-komunità, allura importanti li aħna nkomplu nagħmlu l-monitoraġġ tagħna u anke importanti li aħna dejjem inżommu dawk ir-regoli ta' social distancing u li aħna ma nkunux f'gruppi ma' xulxin ħalli hekk kemm jista' jkun aħna nibqgħu nżommu sitwazzjoni stabbli. Ukoll il-mezzi ta' protezzjoni tan nies li huma vulnerabbli bħalma qegħdin taraw qiegħda taħdem għaliex il-maġġor parti tal-każijiet dejjem qegħdin ikunu iktar każijiet li huma ta' etajiet li huma żgħar u dan qiegħed ikun rifless ukoll fin-numru ta' pazjenti li proprju qed ikollhom bżonn jidħlu l-isptar. Fatt is-sitwazzjoni bħalissa li għandna 2 każijiet qegħdin buffa, 4 St. Thomas Hospital, għandna dal-pazjent li sirna nafu bih mill-bieraħ sal-lum li qiegħed l-Infectious Diseases Unit u għandna 3 pazjenti li qegħdin carrying hekk u m'għandna l-ħadd li qiegħed ukoll propju fl-ITU. Welcome to this bulletin on the COVID situation in Malta. We have had 7 persons who have recovered, so the total number who have recovered is 443. Out of a total of tests we done yesterday of 1,321, we had 14 positive cases. So the total number of positive cases is 552, and the total number of active cases is 73. From the 14 cases that we had today, we had a number of cases which were contacts of other known cases, which is part of our contact tracing case finding, whereby we try to identify as much cases as we can find so that we can contain the situation. And we had 7 of these 14 cases which were sporadic cases, which were cases which were not related to other known cases.
which, as we have been saying, we know that there is community transmission and hence the need to continue with the social distancing and ensure that we don't meet with other people because they could be carrying the virus. And it's important to continue with the mitigation measures when we are going shopping and going to other places, such as riding a bus. What is very important as well is that we have managed to contain the situation with respect with the vulnerable people, so we need to continue to protect the vulnerable people, and this is reflected in the number of patients that we have in our hospitals, which is low when you compare to the rates we are seeing in other countries. So my appeal to you is, on behalf of all the public health response team, is to continue adhering to the measures so that we can continue to ensure that we minimize the number of people who would be at risk and the number of positive cases that we will get. Thank you. Morru għal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, TV Tim minn Lavin Malta. Għarna sonar tajjeb, Prof. Gawci. Minn daw il-każijiet, 4 minnhom kienu healthcare workers u 2 minnhom kienu pazjenti. Naf li qed isir random testing fl-isptarijiet, però ma taħsibx li hemm bżonn li xi ħaġa iżjed isir però jew xi ħaġa iktar rigoluża u t-tieni mistoqsija il-Ministru Chris Fenn kien qal li kull min jidħol fl-isptar Mater Dei se jingħata maskra b'xejn. Da qed jiġi jew le? Fuq il-healthcare workers, naraw li il-healthcare workers qegħdin ukoll fil-komunità. U allura ir-riskju li huma jaħduha mill-komunità huwa simili bħal kull persuna oħra li wkoll qiegħed fil-komunità. U aħna qegħdin naqbdu ħafna mill-każijiet ta' healthcare workers simili propju bħalma qed jiġri barra minn Malta, infatti anke l-ECDC għadha kemm qiegħda tagħmel studju tan-numru ta' healthcare workers li qegħdin jiġu affettwati f'diversi member states. Huwa għaliex aħna wkoll qegħdin nagħmlu studju rigorus fuq il-healthcare workers tagħna fejn aħna qegħdin mhux biss naqbdu l dawk il-healthcare workers li huma ikollhom is-sintomi, imma anke wkoll qegħdin nagħmlu random testing fuq healthcare workers li anke ma jkollhom l-ebda sintomi. U mbagħad meta jinterta jkollna xi każ aħna strettament nagħmlu investigazzjoni tan-nies li kienu qegħdin f'kuntatt mal-persuni u anke nagħmluhom it-testijiet. U allura hemmhekk inti qed tara li jkollok numru ta' każijiet li jkollna li jkunu healthcare workers. Il-miżuri ta' infection control huma importanti ħafna fl-isptarijiet tagħna bħalma taraw ukoll il-healthcare workers meta jkunu qegħdin ferjas li huma kliniċi dawn ukoll jkunu libsin jew il-maskra jew inkella l-visor. Dan huwa importanti biex huma jkunu jistgħu jipproteġu lilhom infushom imma anke jkunu jistgħu jipproteġu lill-pazjenti li huma jkunu qegħdin magħhom ukoll. Fuq il-maskri aħna wkoll il-pazjenti li qegħdin jiġu l-isptarijiet tagħna u anke fil-health centers koraġġenti li huma importanti jilbsu l-maskra wkoll għaliex jekk huma għandhom il-virus anke jekk ma jkunux jafu pers li nafu li jkun hemm każijiet m'għandhomx sintomi, hemmhekk huwa jkun qegħdin jipproteġu lil ħadd ieħor ukoll. Bħalma dejjem insemmu il-maskra li jilbsu fil-komunità ta' persuna tipproteġi lil persuna oħra u mbagħad vice versa. Matthew minn Malta Today. Għanna f'sinar tajjeb, Professor Gawci, għandi nagħmellek mistoqsija li għamilna il-bieraħ u forsi jekk ikun possibbli konna risposta fuqha. Il-ventilation systems u l-filters tal-ventilation systems fl-isptar, dawn qegħdin jiġu ttestjati għal traċċi tal-coronavirus anke minħabba l-fatt li l-Mater Dei huwa closed environment u kemm isiru minn dawn it-testijiet. U mistoqsija oħra, il-bieraħ it-tabib Godfrey Farrugia fil-Parlament iddikjara li kien hemm spike tal-każijiet fl-ENT ward ta' Mater Dei. Tista' tgħidilna xiex kien hemm dan l-spike fl-ENT ward kif qed jgħid it-tabib Farrugia? Aħna s-sistemi tagħna tal-ventilation system ta' Mater Dei jsir il-maintenance regolari, tajjeb, u rigward il-frekwenza ta' dawn il-maintenance nkun nistgħu ngħaddulkom ukoll informazzjoni dettaljata dwar dawn il-frequency maintenance. Fuq il-wards ta' l-ENT bħalma konna qegħdin nħabbru ta' kuljum, aħna minn mindu sirna nafu li kien hemm xi każijiet hemmhekk, aħna mill-ewwel informajnikom ukoll fir-rendikonti li kellna ta' kull ġurnata. Hemmhekk aħna isir l-investigazzjoni ta' fejn tara min kienu l-persuni li setgħu kellhom kuntatti ma' persuni oħrajn skont
il-regulations ukoll li huma indikati mill-ECDC fejn inti jkollok face-to-face contact jew inkella tkun fl-istess kamra ma' persuna, allura hemmhekk dawk il-nies li jkunu esposti kemm jekk kienu pazjenti kif ukoll jekk kienu l-healthcare workers u l-istaff li jaħdmu fil-ward, hemmhekk aħna dawk ukoll għamilnielhom it-testijiet u dawk in-nies li kienu esposti ġew ukoll imqiegħda f'kwarantina. Ħalli jekk aħna nkun nistgħu nipprevenu iktar firxa ta' din il-marda. Palma qegħdin taraw ukoll minn dawn li qegħdin aħna nirrapportaw propju anke każijiet li rrapportajna llum mill-istess ward, kienu dawk in-nies li aħna konna qegħdin nibqgħu insegwuhom ukoll u allura kien hemm minnhom li kellhom is-sintomi u hemmhekk għamlilhom it-test u ħarġu pożittivi. Però bħalma rajtu kien hemm li kienu f'kwarantina. Marija Minnet. Insellimlek Prof. Gawċi. Bażikament diversi ħaddiema tal-gvern qed jerġgħu jsejħu biex jirritornaw lura x-xogħol meta dawn pratikament jistgħu faċilment jaħdmu bit-teleworking. Taħseb li dan huwa żmien opportun li jsiru dawn id-deċiżjonijiet xtaqt ftit forsi d-direzzjoni tiegħek dwar din il-ħaġa. U t-tieni mistoqsija huwa minnu li t-tobba tal-emerġenza u tal-ITU qed jintalbu sabiex inatfu huma stess il-visors tagħhom? Mela, fuq il-xogħol li jmorru lura għal xogħol dawk in-nies li kienu fuq it-telework ftakru, meta bdejna aħna mill-bidunet rajna li la darba kien hemm il-firxa ta' dan il-virus fil-komunità, iktar importanti huwa kemm jista' jkun nies ma jkunux qegħdin joħorġu mid-dar ħalli bekk tkun tista' tnaqqas il-firxa. U hemmhekk ukoll f'dak l-istadju fejn kien hemm firxa qawwija, kien hemm diversi postijiet ta' xogħol li minn jeddhom huma bagħtu n-nies id-dar, kien hemm minnhom li anke ċertu xogħol forsi ma setax jitkompla mid-dar, però ħadu d-deċiżjoni li aħjar ikunu qegħdin id-dar biex inaqsu l-firxa ta' dan il-virus. Illum qegħdin f'sitwazzjoni fejn hemm persuni li setgħu jkomplu xogħol mid-dar, dak huwa prattiċalija tajba ħafna u allura fejn jista' jitkompla x-xogħol bit-telework hemmhekk aħna hija xi ħaġa li għandna nibqgħu naddottaw. Hemm sitwazzjonijiet fejn il-persuni ma jistgħux jaħdmu bit-telework. Allura hemmhekk sakemm dawk in-nies mhumiex vulnerabbli, hemmhekk dawk il-persuni qegħdin ukoll ikunu imorru x-xogħol. Fuq il-visors, tajjeb ngħidu li l-impjegati ta' l-isptar Mater Dei ingħataw visor li huwa il-visor personali tiegħek. U allura inti importanti li inti tieħu ħsiebu dan il-visor, allura hija fir-responsabilità tal-persuna li dawn tilmsaħ il-visor inti stess la inti għandek xi ħaġa li ngħatajt b'xejn biex inti tkun tista' tilbisha inti palma aħna nieħdu ħsieb ukoll l-uniformijiet li aħna jingħatawlna l-istess din hija parti mill-uniformi u l-protezzjoni li aħna nridu nilbsu. Din biex tnaddafa hija xi ħaġa li hija sempliċi li inti tnaddafa bil-surgical bl-alkohol jew kellha alcohol wipes. U dan huwa importanti għaliex daqskemm wieħed jista' jieħu ħsieb is-saħħa tiegħu u nnifsu, dak huwa importanti li inti jkollok responsabilità tal-uniformi kollha tiegħek li inti tkun liebes. Nicole minn Newsbook. Nsellimlek Professor Gawċi, tista' tagħtina ftit aktar dettalji dwar il-każ f'San Vincenz de Paul mill-liema ward kemm jiem kien ilu jaħdem il-healthcare worker fil-wards qabel ma nstab li kien pożittiv u kemm kien hemm residenti u healthcare workers li ġew f'kuntatt miegħu. Grazzi. Dan l-investigazzjoni qiegħda għaddejja bħalissa ta' dan il-healthcare worker ħalli hekk aħna nkunu wkoll naraw min kienu propju f'kuntatt ftakru li ħafna minn dawn il-riżultati joħorġu propju matul il-lejl, allura aħna nkunu qegħdin għaddejjin bil-investigazzjoni ta' anka min kienu f'kuntatt mal-persuna u anka min kienu residenti li aħna għandna nagħmluhom it-testing. Però dan huwa xogħol li huwa għaddej bħal dalodu. Samuel minn wan? Insellimlek, Professur Gawċ, wara nofsinhar tajjeb, bħala Superintendent tas-Saħħa Pubblika, tissuġġerixxi li fid-dawl tal-fatt li visors jistgħu jitnatfu il-pubbliku jagħmel iktar użu minnhom meta fin-naħa l-oħra għandek maski disposable li jistgħu jkun hemm iktar tixrid fil-mod ta' kif jiġu ħendiljati. Grazzi Samuel, għaliex ħafna drabi, ħafna nies din importanti, ħafna nies jitkellmu biss fuq il-maskri. Però bħal medna mill-bidunet nistgħu wkoll nużaw il-visor, jiġifieri hija l-għażla tal-persuna x'jażel jekk jilbes il-maskra jew inkella jilbes il-visor li t-tnejn għandhom il-benefiċċji tagħhom. Il-visor la darba tnaddafa u tnaddafa sew tieħu ħsieba hemmhekk hija xi ħaġa li inti tista' tibqa' tuża. Il-maskra jiddependi x'tip ta' maskra tkun li għandek minnhom li huma disposable u għandek minnhom li jistgħu jinħaslu.
Kwalinkwa ħaġa li tuża importanti li tieħu ħsieba u importanti li tieħu ħsieb fejn inti ħatarmija. Għaliex importanti li darba tneħħi l-maskra li inti tkun ilbist, din laqgħodx tpoġġiha ġa l-handbag, titpoġġiha ġa borża tal-plastik qabel inti tarmija, ħalli propju hekk inti ma tikkontaminax erja oħrajn. Matthew mill-Orizzont. Wara nofsinhar tajjeb, Professor Gawci, rigward dawk in-nies li jirrikoveraw mill-virus, xtaqt insaqsi jekk hux qiegħed isir xi follow-up lokali, jew inkella jekk hemm xi riċerka kemm lokali kemm internazzjonali fuq jekk dawn l-istess persuni mhumiex qegħdin insofru minn xi sintomi jew permanenti, jew kroniċi, jew inkella sintomi oħra li huma aktar attur. U jekk le, x'qiegħed isir iktar dan ir-rigward? Grazzi, Matthew. Fatti, kien hemm xi rapporti wkoll barra minn Malta li kien hemm xi nies li wara li rkupraw kellhom xi sintomi oħrajn, infatti dak l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Aħna l-każijiet li kellna ma kellniex rapporti minnhom li reġa' kellhom sintomi oħrajn li huma relatati mal-COVID jew inkella komplikazzjonijiet li f'dawk li aħna konna qegħdin insegwu l-isptaru propju ġew rikuperati, però wkoll tajjeb ngħidu li dawn il-pazjenti li kienu pożittivi b'volontà tagħhom ukoll qegħdin jgħinuna wkoll f'riċerka li aħna qegħdin nagħmlu propju bħalissa qegħdin nagħmlu wkoll validation tal-kits tal-antibodies u hemmhekk aħna għamilna l-validation permezz tal-għajnuna ta' dawn il-pazjenti li kienu ħarġulna li huma pożittivi għaliex huma kienu volontiraw ukoll offrewna li jtuna id-dem biex aħna nkun nistgħu nagħmlu t-test. Barra minn hekk ukoll bħalma semmejna wkoll għaddej ukoll clinical trials ħalli naraw kif inti tista' tuża wkoll il-plasma jiġifieri li huwa l-ilma tad-dem biex inti dan tkun tista' tużah ukoll mbagħad bħala trattament għal persuni fejn inti jkollok dawn l-antibodies li jkunu diġà bnew dal-persuni. Ġifieri dawn in-nies li huma pożittivi importanti ħafna wkoll li qegħdin jgħinuna wkoll fir-riċerka kemm għal Malta kif ukoll ta' gwadan internazzjonalment. Albert mill-Malta Independent. L-wara nofsinhar tajjeb, Profs Gawci, żewġ mistoqsijiet jekk jogħġbok. L-ewwel waħda, jekk illum rajna 14 il-każ ġdid, jekk in-numri ikomplu f'dan ir-rigward, di tista' taffettwa x'miżuri jiġu rrilaxxati u meta jiġu rrilaxxati. U t-tieni net, x'inhu ovvjament illum rajna każijiet oħra li huma mingħajr sintomi, x'inhu il-persentaġġ ta' dawn il-każijiet li m'għandhom sintomi ma ttestjaw pożittiv għal COVID-19. Grazzi. Jien mistoqsija importanti ħafna. Bħalma rajtu llum huwa numru li tela iktar minn numru ta' każijiet li kien qed ikollna dal-aħħar ġranet. Irridu niftakru li Malta numri huma pjuttost żgħar allura numri jagħmlu differenza anka fir-rata ta' trasmissjoni. Aħna ma narawx biss spike wieħed, ftakru anka kellna sitwazzjoni fejn iktar kmieni kellna 52 każ. Dak kien spike l-ikbar wieħed li kellna ta' ġurnata u mbagħad kellek varjazzjoni. Jiġri aħna meta nkunu qegħdin inħarsu lejn in-numru ta' każijiet li jkollna u anka kif dawn ħajkunu qegħdin jimpattaw fuq il-mużuri li aħna nkunu qegħdin nirrilaxxaw u meta nkunu qegħdin naraw ukoll dak l-average number li jkun qiegħed propju jirrifletti fl-RT factor. Jessica min Times of Malta. Good afternoon, Professor Gawci. My question is with regards to supermarkets and maybe other establishments. Would it be possible for them to dedicate their first opening hours for over 65s to avoid mixing with others and prevent spread? Mela, Jessica, din xi ħaġa li rajnija u valwajnija, rridu niftakru li kemm jista' jkun min għandu l-fuq minn 65 sena, rridu nevitaw li hu jkun qed joħroġ f'supermarkets fejn ikollok iktar nies. U għalhekk propju li aħna għamilna l-miżuri biex in-nies kemm jista' jkun jevitaw li huma jkun hemm numru ta' nies fl-istabbiliment għalhekk huma dawk il-kundizzjonijiet ħalli inti tevita li inti jkollok nies speċjalment li jkunu anzjani. Meta inti tkun qed tillimita ċertu ħinijiet għal ċertu persuni għandek iktar ċans li inti ħajmorru f'dawk il-ħinijiet. Allura huwa iktar aħjar li l-ħinijiet iktar jinfetħu ħalli iktar ikun hemm nies li jkun hemm firxa li jistgħu proprju jmorru jixtru u anke li inti l-queues li jkun hemm ma jkunux queues li huma twal ħalli kemm jista' jkun dejjem tnaqqas in-nies li jkunu qegħdin jiltaqgħu ma' xulxin. Però minn hawn ukoll nappellaw li sibna sitwazzjoni fejn ħafna nies kemm il-relatives
initiatives kif ukoll ċertu skemi li saru fejn anka supermarkets kun jistgħu jagħmlu deliveries fid-dar, anka l-grocers iż-żgħar qegħdin jagħmlu deliveries fid-dar, anka l-kunsilli lokali qegħdin jieħdu diversi inizjattivi. Dak huma importanti ħafna biex l-anzjani tagħna nkun nistgħu nevitawlhom li jkun jistgħu joħorġu barra ħalli jekk aħna dawk l-affarijiet li għandhom bżonn ikunu proprju jistgħu jaslulhom id-dar ukoll. Daphne minn TVM. Il-Wara Nofsinhar tajjeb lilek u l-tim li tmexxi għandi domanda dwar jekk hemm xi evidenza s'issa li l-virus seta' mutatja mill-forma li kienet forsi evidenti fil-bidu ta' din is-sena minn qed jargumentaw ukoll li anke identifikaw l-strains tal-virus qabel saħansitra l-bidu ta' din is-sena. Jiġifieri dik hija l-ewwel domanda jekk kienx hemm forsi xi evidenza li dan il-virus seta' mutatja diġà forom differenti. U il-każi li tqajtu magħhom f'Malta huma simili ta' dak li qed jiġri fir-reġjun tal-Mediterran, fl-Ewropa, barra mill-Ewropa, qegħdin tosservaw forsi xi parallel trends ukoll f'pajjiżi oħra. Grazzi. Grazzi Daphne. Fatti għaddej ħafna riċerka anka fuq il-genetic profiles ta' dan il-virus, ħalli dejjem ir-riċerka tkun tista' dejjem tkun taf iktar fuq dan il-virus. Li nafu li dan huwa l-virus li beda propju jinfirex madwar id-dinja kollha huwa propju l-virus li anka ġie hawn Malta. Dan il-virus li kien il-bieraħ qed jagħmel l-istess effetti li qed jagħmel illum. U dan il-virus ħajbqa' jagħmel l-istess effetti. L-exit minn dan kollu ħatkun meta ikollna it-tilqima. It-tilqima li tkun biżżejjed biex tkun tista' tgħin lil persuni jibnu l-immunità u li din l-immunità tkun tista' sservi żmien ħalli hekk il-persuni jekk jiltaqgħu mal-virus ikun jistgħu propju jiġġildulu. Għalhekk aħna anke fil-miżuri li qegħdin nieħdu qegħdin noħduhom bis-sens li nafu li l-virus qiegħed magħna u li l-virus ħajibqa' jiċċirkola. U allura l-mezzi li rridu nieħdu huma dejjem li aħna naqsu il-firxa ta' dan il-virus permezz ta' mezzi ta' prevenzjoni li propju qegħdin nieħdu aħna. Anka meta tħares lejn is-sintomi u l-outcome tal-persuni li aħna qegħdin jimirdu huwa simili ħafna mal-profile li qed ikun hemm ukoll barra minn Malta fejn inti jkollok persuni li għandhom is-sintomi li huma respiratorji, sintomi li huma relatati mas-sistema intestinali u anka li għandek in-nies li jkunu vulnerabbli li jista' jkollhom il-komplikazzjonijiet u għalhekk aħna qegħdin naraw l-istess profile bħalma qegħdin propju jaraw pajjiżi oħra. Rridu nagħmlu hija li aħna nagħmlu l-almutana kull wieħed minna ħalli aħna permezz tal-mezzi ta' prevenzjoni li aħna nkomplu nżommu mal-miżuri li ħadna meta aħna nkunu qegħdin noħorġu barra ħalli bekk aħna nkun nistgħu nżommu r-rata tagħna kemm jista' jkun baxxa. Għax dak huwa l-aqwa mod li aħna nistgħu nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Nixtieq nirringrazzja lil kulħadd tal-segwejtuna u anka l-tim kollu li qed jaħdem fuq din is-sitwazzjoni u nawguralkom il-ġurnata tajba lil kulħadd. Grazzi.